Tajjeb, tajjeb. Ħanaddu s-sar kelli ma l-imis, nintroduċi l-Leanne Ellul u l-Sefora Fran Kalanza. Leanne tallem il-Malti il-Junior College u tallem il-kidba kreativa l-Università. Tiktab il-poezija u ġiri tiktab xi kanzunetti għalija stess imma mill-li għajt li. Jinnaf li Leanne tiktab il-kodba u koll xi jiena xrajt it-nejn minn tagħha u qed minnhom impressjonani għat-tip tal-lingwaġġ li tuża. Qed nirreferi għal dik fejn il-friġġ da warta bit-tejb biex ma tiftaħiex. Tajjeb, u Sefora Fran Kalanza kitbet teżi sħiħa fuq il-lirika tal-kanzunetti tal-Brikkuni. Ħajkellmuna fuq ir-rima abbużata u kif toħloq il-mużikalità bil-kliem. Fidejkom, Leanne u Sefora. Grazzi ħafna. Mela, se nkun qed naqsam il-PowerPoint li ħejjejna. U it-taħdita tagħna semmejnija mal-kolb tal-ħalla li għal min isegwi il-festival l-għanja tal-Poplu żgur li iddoq x'imkien din il-frażi għaliex straqnija mill-lirika tal-grupp Kantilena li kienu rebħu bil-kanzunetta Baħħar, kienu ġew fit-tielet post fis-sena 2012. U għażilna din il-frażi għax kanzunetta tista' tik daqqa fl-istonku, tħallik taħseb dwarha. U minnaħa l-oħra l-ħalla hija marbuta mal-baħar li tematika komuni, imma hija eżempju wkoll tal-possibiltajiet tal-kelma u dan li se nippruvaw nuru llum l-impatt tal-possibiltajiet tal-kelma fil-lirika tal-kanzunetti. U ħanibdew billi ngħidulkom xi ħaġa fuqna qabel xejn. Meta kont żgħira kont inkanta u kont niktab fil-lirika tal-kanzunetti tiegħi bil-Malti u bl-Ingliż. It-tiju tal-mama kien il-bamboċċu, skont il-mama ġbit leħ. Ili ħafna imma ma niktab il-lirika tal-kanzunetti, imma minn hemmhekk qajt nesperimenta b'kitba differenti u llum il-ġurnata niktab il-poeżija. U fuq l-aħħar punt ħaniftaħ iktar il-qudiem imma meta kont żgħira inwiedkom li kont naf il-lirika tal-kanzunetti kollha bl-amment. Imissa ngħidilkom x'irrid ngħid biha din. Jiena b'differenza minn Leanne talent mużikali m'għandix. ma nafx indoq xejn, għandi kitarra ma semmek nasal, ma nafx indoqqa. Ma darba tliet snin ilu ktibt it-teżi tiegħi tal-Malti fuq il-lirika tal-kanzunetti tal-Brikkuni. Jiġri ġejja minn aspett letterarju, analizzajt il-lirika tal-Brikkuni bħala poeżiji biex nara jekk il-kanzunetti jistgħux ikunu poeżiji. Dik il-ħabta kont qed naħseb fuq biex nista' nagħmel il-teżi tiegħi u kien għadhom kif ħarġu l-album ġew Plato's Dream għax inhu minn hemm li ġieni dan ħsieb għax inkanta fix-shower semmek imma. U niftakar kont qed inkanta dak l-album insomma, u qed ngħid jisni qed napprezza kull kelma u qed ngħid din qisha poeżija. U insomma, u deċidejt nagħmel it-teżi fuq hekk, però mbagħad iffukajt fuq il-Brikkuni u fil-fatt hemm rabta mal-għanja tal-Poplu wkoll għax il-Brikkuni rebħu l-għanja tal-Poplu fl-2000.